Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafaċċa ħadd kategorikament allegazzjonijiet li ma mexiex kif kellu jimxi fil-każ ta' żewġ uffiċjali tal-Pilatus Bank. Huwa ċaħat ukoll li kellu xi pressjoni politika biex ma jressax lil dawn l-uffiċjali l-qorti. Il-Kummissarju għamel din id-dikjarazzjoni permezz ta' kummenti lil Gazzetta Malta Today mill-kelliem tal-Korp tal-Pulizija u għamilha ċara li d-deċiżjonijiet li ħall-Korp tal-Pulizija qegħdin u se jkomplu jiġu spjegati fil-fora rispettivi, inkluż fil-proċedimenti ġudizzjarji li għaddejjin bħalissa dwar dan il-każ. Kien il-President tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina hu l-esponent tal-establishment tal-Partit Nazzjonalista Carol Aquilina li għamel dawn l-allegazzjonijiet fil-konfront tal-Kummissarju tal-Pulizija. Il-Malta Today fakret li l-Pulizija fil-fatt resqet uffiċjal tal-Pilatus Bank il-qorti fuq akkużi ta' ħasil ta' flus u reati finanzjarji oħrajn. Barra minn hekk ħarġet mandati internazzjonali ta' arrest għal uffiċjali barranin tal-bank li ġew indikati mill-qorti, inkluż sit il-bank innifsu. Il-Pilatus Bank ingħalaq fl-2018 wara li fuq istruzzjoni mill-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji ġiet irtirata l-liċenzja tiegħu mill-Bank Ċentrali Ewropew. Intant fi żvilupp ieħor il-Korp tal-Pulizija ħareġ stqarrija li fiha ċaħat kategorikament dik li sejħilha allegazzjoni bla bażi mill-Gazzetta N-Nazzjon tal-Erba'. Il-Pulizija mnita ċara li dak li nkiteb fin-Nazzjon mhux xejn għajra allegazzjoni bla bażi, filwaqt li rremarkat li hija prekluża mill-liġi milli tagħti dettalji dwar investigazzjonijiet li jkunu għaddejjin. In-Nazzjon allegat intħil politiku biex xi persuna ma titressaqx il-qorti għalissa b'rabta ma' evażjoni ta' taxxa.